l-aktar persuna li dam imexxi klab tal-futbol f'Malta. Raġel fuq l-irġiel, il-flus qatt mamlu bih, u umli. Mhux lakemm taqbdu f'ritratt u biex tħodlu kumment trid tagħmel wieda. Anthony Bezzina, President tal-Hibernians, miet fl-età ta' 72 sena. Raħal ġdid u orfni llum. Fil-pjazza ta' Raħal ġdid fejn min jaf kemm għadda minna f'xi rebħ ta' kampjonat, spikkat il-ħemda u l-luttu għal dak li ta' ħajtu għat-tim tal-Hibs. David Carabot, wieħed mill-players leġendarji għat-tim ta' Raħal ġdid, għalinna kif jinsab imnikked bil-mowt ta' Tony Bezzina li miet f'daru it-tnejn filgħodu. Għalilna kif kull ftit jimkien iċempel lil dak meqjus bħala t-tieni mis-sir tiegħu u jsaqsih kif inhu. U kellu waħda s-sur Tony li mhux li jifraħu li jara l-poplu ta' Raħal ġdid ferħan maqut. Ġifieri dik kienet l-ejm prinċipali tiegħu u flimkien mal-familja tiegħu dejjem issoppurtjaw lil dan ir-raħal ta' Raħal ġdid biex dejjem kemm jista' jkun iżommu maqut. U minnaw jien nixtieq nirringrazzjah pubblikament ta' kemm għamel miegħi mal-familja tiegħi, miegħi personali u ma kull min se ta' miss ma' Sur Tony u jaf xi jfisser Sur Tony Bezzina. Taħt il-Presidenza ta' Bezzina t-tim Paulista mel suċċessi kbar fosthom rebħ ta' diversi unuri. Taħt Bezzina b'kollox it-tim rebaħ 9 kampjonati Premier, 6 FA Trophies u 3 Super Cups. Fl-2017 u kien ingħata wkoll ġieħi Repubblika. L-aħħar li Hibernians rebħu l-kampjonat kien fl-istaġun tal-2016 fejn fiċ-ċelebrazzjonijiet li ttellgħu fil-pjazza ta' Raħal ġdid, Bezzina der isuq u id-double decker bil-players u dirigenti ta' Hibernians fuqha. Dakinhar kien sodisfatt tar-rebħ ta' 12-il kampjonat tat-tim u Raħal ġdid kien f'dellirju ta' ferħ. Bidu ma konniex qed nippretendu li nistgħu nerbu l-kampjonat. Mbagħad beda kif beda ġej il-lob. Għana l-idea kienet li nagħtu ċans it-tfal irraw mutim għall-futur. Bezzina kien mutur ukoll fl-Akkademja tal-Hibernians li tellet numru sabiħ ta' players li fil-futur spiċċaw labu bil-flok abjad u swed tal-Hibs fil-Kampjonat Premier u anki jagħmlu isem man-nazzjonal. Fost dawn hemm l-ex-captain ta' Hibernians Mario Muscat li għamel 26 sena jilab għat-tim tal-Pagun. Ħaddim miegħu għal kważi 23 sena, għadni niftakar l-ewwel ġurnata meta kelli 16-il sena. U kont iltqajt miegħu u żgur li llum il-ta tiegħu u l-innoċenza tiegħu żgur kienet fattur importanti li jiena bqajt ma' dal-klabb u labal diversi snin. Intant matul il-jum ta' tnejn kienu boss tal-reaġi show għall-aħbar tal-mowt ta' Tony Bezzina. Fistqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA saħqet li Bezzina ta' kontribut kbir fix-xena tal-futbol lokali. Il-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja ta' Tony Bezzina u ta' l-kondoljanzi lill-qrabatu. Tony Bezzina il-ġentlom. Tony Bezzina r-raġel ta' kulħadd. Tony Bezzina il-President tal-Hibs. Lajta grazzi, tibqa' tidwi.